Il-lokalitajiet f'pajjiżna se jibbenefikaw minn investiment ta' madwar 3 miljun euro li se jkunu ġejjin mit-taħrikiet miġburin matul is-sena mill-entità tal-Gvern il-Leża. Dan se jkun qed iseħħ wara t-tiġdid ta' ftehim ieħor bejn l-entità u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali. Dan l-investiment ħabbar mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafaċivelli. Waqt dan l-iffirmar il-Ministru Camilleri tenna li l-Leża kontinwament se tibqa' tinvesti fil-komunitajiet u reġjuni bilan li jitwettqu iżjed proġetti għat-tisjieħ tas-soċjetà u l-kwalità tal-ħajja. Il-Ministru Camilleri ssaħaq li minn barra l-obbligu tal-entità li tassigura sigurtà akbar fit-toroq tagħna qed twassal ukoll għal titjib fl-ambjent lokali biftuħ ta' spazji għal familji bħal dog parks, cat cafes u għas-separazzjoni tal-iskart fost l-oħrajn. Lan huwa li ninvestuhom lura fil-komunitajiet tagħna. Qed ningħaqdu mal-Kunsilli Lokali għaliex nemmnu li huma l-aktar li jafu l-lokalitajiet tagħhom. Unħeġġuhom sabiex jresqu l-qoddim diversi proġetti f'kategoriji differenti, sew jekkux marbuta mas-sigurtà, sew jekkux marbuta f'ambjent aħjar, spazji miftuħa ġodda, sew jekkux fit-trasport alternattiv jew trasport nadif sabiex jassisti lil residenti ta' dik il-lokalità proġetti li jistgħu jtejbu il-ħajja u l-kwalità tal-ħajja fil-komunitajiet tagħna. Tali investimenti wkoll intużaw biex jinxtraw karozzi elettriċi mill-kunsilli jew ir-reġjuni bħala mezz ta' trasport effiċjenti għal residenti anzjani tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Zerafaċivelli qalet li dawn huma proġetti għall-użu tal-komunitajiet li jissarfu fi frott ta' ftehim li kien sar bejn l-Aġenzija Leża u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. Din l-inizjattiva u l-kollaborazzjoni bejn l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali u l-Aġenzija Leża ħarġu b'dan il-pjan, b'din il-proposta li jkunu l-Kunsilli Lokali li jipproponu proġetti li jistgħu jibbenefikaw minnhom ir-residenti u allura l-lokalità in ġenerali.